tnieda l-konsultazzjoni il-Pjan Nazzjonali ta' Azzjoni dwar l-Enerġija Rinnovabbli. Pjan li permezz tiegħu il-Gvern ta' ħarsa mill-ġdid lejn il-miri tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri dik li pajjiżna irid jiġġenera 10% tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli sal-2020. Dan il-pjan ġie rivedut biex jirrifletti s-sitwazzjoni preżenti ta' pajjiżna, kif spjega s-Segretarju Permanenti għal Proġetti u l-Enerġija Ronald Mizzi. Pereżempju kien hemm weight sostanzjali minnu minn dan it-target kien ibbażat fuq ir-riħ, fuq l-enerġija ġenerata mir-riħ. Li sar issa huwa li il-Gvern reġa' ħass stok tas-sitwazzjoni biex b'mod iktar realistiku qed jgħid isma' it-target aħna ħanilħquh b'dawn il-metodi l-ġodda. Allura f'dak id-dokument qed ngħidu isma' it-target ħanilħquh persentaġġi li huma issa iktar ikkalkulati mill-ġdid, bonus qawwi issa aktar fuq renewable energy ġejja mix-xemx. Dan fid-dawl li applikazzjonijiet għal wind farms fil-baħar ma ġewx approvati mill-Awtorità tal-Ippjanar, filwaqt li sorsi ta' enerġija mir-riħ fuq l-art kienu se jwasslu għal tħassib ambjentali u soċjali. B'dan it-tibdil fil-Pjan Nazzjonali qed ikun stabbilit li 4.7% tal-enerġija rinnovabbli tkun ġejja mix-xemx, jiġifieri kważi nofs il-persentaġġ tal-enerġija li trid tkun ġejja minn sorsi rinnovabbli. Eventwalment once dil-politika tiġi approvata, aħna se nkunu f'pożizzjoni wkoll fejn grazzi għal negozjati li għamilna mal-Kummissjoni Ewropea għandna skema approvata fit-totalità tagħha stmata mal-140 miljun euro fejn wieħed jista' jiżviluppa solar farm issa ta' ikbar minn 1 megawatt. Aħna s'issa l-installazzjonijiet li għandna ikunu ta' ammonti żgħar, għandna ħafna però żgħar. U stmat li sal-2020 pajjiżna jrid jiġġenera mal-185 megawatt. Qed ikun ikkalkulat li sal-aħħar tas-sena se jkun iġġenerat kważi 95 megawatt. Il-Ministru Konrad Mizzi rrimarka li meta dan il-Gvern ħares lejn dan is-settur kważi ma sab xejn konkret. Kien għalhekk li beda mill-ewwel jaħdem biex illum il-ġurnata diġà għandna riżultati pożittivi u li jaqbżu dak maħsub. F'temp ta' ftit snin ta' 3 snin, il-pajjiż leħaq nofs il-mira tiegħu, nofs it-target li għandna f'dak li għandu x'aqsam mal-enerġija nadifa. Fil-fatt għandna 5% tal-enerġija ġenerata li qed tiġi mill-enerġija nadifa, però dan mhux biżżejjed. Biex aħna nilħqu l-mira sa 2020, għamilna reviżjoni tal-Pjan Nazzjonali tar-Renewable Energy li ġie approvat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea.